Alla jidħol magħkom, Alla jennikom, jibqa' l-omor lilkom. Alla jagħtikom is-saħħa kif maru ħallina, kemm kien jaf jaħseb għal uliedu għal daru, kien raġel tajjeb, nitmgħu li Marantalla. Xejn iddejqu qlubkom għax Marantalla biex jitolbu għalikom u għalina. U għaliex tibku? Kif ma nibkux, ħadd ma baqalna min kien jaħseb għalina u mar. Dar mingħajr raġel itaġen, ħadd ma għandna żjed li jieħu ħsiebna. U kien dejjem bakkari, l-ewwel jisma' qudies fid-dlam, imbagħad mis-suq dejjem jerġa' bil-pastas. Xejn ma kien jonqos għad-dar u issa minn mindu marat ta' kollox għandha bżonn. Narra Alla jsewwi. Ma jingħalaqx bib li ma jinfetaħx ieħor, ħadd ma għandu jmut wara ħadd. Għajla nista' nitma' u liedi kollha miż-żewġa, il-koll għandhom għal min jaħdmu, jiena aġist, ħadd ma jħares lejja iżjed. Iddejjaqx qalbek, il-ħniena Alla kbira wisq, qatt ma tonqos lil ħadd. Mingħajru nista' mmur nara x'nagħmel. Fejn jiena nista' għajdli hawn jien għalik. Alla jagħtik tant ġid kemm inti tixtieq lill-oħrajn. Ma nonqsokx għaliex jaħasra xbini u ħaj kien iġibni tajjeb. Intemm iżda u maru ħallina darba la dejjem, kien jiswa, kien jaf jaħseb għal ruħu, ħallili ħasra kbira. Aħna ma tantx aħnonja, ma kulħadd jaf li ħadd ma ħabbat il-bib u mar b'xejn aw flus aw ħobs, mur is-sejl li nagħmel bħalu, is-salarju naqas. Nejn inġib issa l-flus biex nagħti, dak li huwa għamel sab u jiena għax xejn ma għamilt xejn ma nsib. Ħsib tal-erba' ċraret la nista' nilbishom u la nista' nagħtihom l-aħjar li nagħmel inbihom. Kollox jgħaddi, ħadd ma ġew qatt magħna u hekk da jiġri lilna aw illum aw għada. Xejn tbih, żomm kollox. Il-mara qatt ma jaġuża ħlif meta tmut. Tista' meta trid tidher żagħżugħa meta trid. Temmennix li kien isemmik f'ħajtu. Għala le, inarafna minn żorna, ma tiftakarx li kont forskom? Tfakkarniex f'dak iż-żmien. Ili miegħu miż-żewġa 25 sena, dejjem mingħajrali. Iżda x'inhu? Iż-żmien għadda bħal ħolma, donni ma żżewwiġt, donni qatt ma kelli raġel, qatt ma ħqarni, jiena kont xi drabi ninkih u hu qatt ma jitkellem. Xi drabi jagħmlu ħażin irġieli żelu bina għax imbagħad nieħdu rriħ fuqhom. Issa qiegħed nagħli u ma jiswieli, issa nibkih u xejn ma jrodli. Għandi surtu quddiem għajnejja, mardu f'moħħi għaliex qatt ma karab u laqgħet ridni nisru. Ma qatt ma ħallejtu aw bid-dera u bil-moħbi, mit bħala sfur u la stker u la krieħ, Alla jagħtih il-mistrieħ u lilna l-omor biex nitolbu l-Alla liħ. Jiena sejra inħallilek il-omor. Lilek ukoll x'bint Alla jwaslek bislima.